Żewġ imwiet f'pajjiżna f'temp ta' 12-il siegħa, 38 każ ġdid bit-total ta' każi pożittivi f'Malta u Għawdex tela għal 337, 110 każ f'erba' tiem. Wara li l-COVID-19 sewa l-ħajja ta' mara Uċija ta' 92 sena kmien il-ħamis filgħodu tilef ħajtu r-raġel Malti ta' 80 sena fl-isptar Keringrek u kien ġie testjat pożittiv għal coronavirus fis-6 ta' April wara li żviluppalu id-deni. B'soba nħabbru din l-aħbar li issa huwa t-tieni mewt li għandna minn din il-virus irriedi u li bħalma qegħdin naraw qiegħda tolqot nies li huma anzjani u sfortunatament qed ikollha konsegwenzi f'dawk in-nies li jkollhom kundizzjoni toħra mediċi li allura jpoġġuhom iktar vulnerabbli. Waqt il-bulettin mediku tal-ġurnata staqsejna lill-Professur Charmaine Gawxi dwar il-fatt li l-vittma kien Keringrek u allura jekk kienx provdut il-bis protettiv għall-istaff minħabba li dan mhuwiex sptar li jżomm pazjenti bil-COVID iżda bqajna mingħajr risposta. Fil-waqt li l-awtoritajiet ma jafux minn fejn ħadan il-virus ir-raġel li tilef ħajtu, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li wara li dan irriżulta pożittiv ittieħdet deċiżjoni li ma kienx vijabbli li l-persuna tiġi trasferita fl-ITU għaliex kien diġà f'qagħda kritika. F'dawn iż-żewġ sitwazzjonijiet ta' dawn iż-żewġ pazjenti li kellna li sfortunatament ħallewna, fiż-żewġ sitwazzjonijiet il-kliniċi kienu ħadu deċiżjoni wkoll id-deċiżjoni ġiet ikkonfermata mal-qraba li dawn il-persuni kienu qegħdin diġà f'qagħda kritika minn qabel ma dan bedew bil-virus. Allura hemmhekk kienet diġà ttieħdet id-deċiżjoni li dal-persuni ma kienx tkun vijabbli li inti titrasferihom għall-ITU għaliex il-kundizzjoni tagħhom kienet diġà kritika minn qabel. Iż-żewġ persuni li tilfu ħajjithom kienu persuni vulnerabbli u għalhekk sar dan l-appell. L-uniku mezz li aħna nistgħu nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli huma billi aħna ninkoraġġukom biex intom toqgħodu ġewwa. U importanti li jkun hemm kooperazzjoni minn dawn in-nies li huma vulnerabbli biex toqgħodu ġewwa minn nies tal-familja wkoll. Ġejjin dawn Intant, fost 38 każ ġdid hemm 25 mara u 13 il-raġel, minn dawn hemm 4 barranin, 2 nisa tqal, 2 titfal li l-età tagħhom mhux magħrufa u ħaddiema fis-settur tas-saħħa. F'ħafna minn dawn il-każi ma natawx dettalji għaliex irriżultaw kmieni filgħodu għalhekk l-awtoritajiet għadhom għaddejjin b'ħidma biex isibu minn fejn ittieħed il-virus. Madankollu kien konfermat li fost 38 każ ġdid hemm ħaddiema minn Antonio Piscopo Wine and Spirits ta' raħa ġdid mill-Isken u anke mill-Playmobil. Jekk kien hemm xi ħadd li mar jixtri f'dan il-post u dam f'dan il-post, importanti li jekk jimmonitorja għas-sintomi u jekk ikollhom xi sintomi mill-ewwel iċemplulna fuq il-111. Fuq nota pożittiva, fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna 11 il persuna fiequ mill-coronavirus.